Daħal fis-seħħ avviż legali li jwassal biex kumpaniji b'kuntratti li jiksru l-liġijiet tax-xogħol jew ir-regoli marbuta mal-kuntratti pubbliċi jaffaċċjaw sospensjoni sa sentejn, perjodu li matulu ma jkunux jistgħu jikkompetu għal kuntratti tal-Gvern. Kien fl-aħħar xhur li l-Gvern ħabbar il-ħsieb li jkompli jimplementa iktar miżuri li jiġġieldu l-prekarjat u avviż legali ppubblikat nhar il-ġimgħa daħħal fis-seħħ miżura importanti mill-ewwel ta' Settembru. Fil-fatt, l-avviż legali jipprovdi l-bażi legali biex jinħatar tribunal dwar sanzjonijiet kummerċjali. Dan se jkollu l-poter li jpoġġi kumpaniji f'dik li hija magħrufa bħala lista sowda u bekk ma jkunux jistgħu jipparteċipaw f'kuntratti pubbliċi li joħroġ il-Gvern. Il-Ministru Elena Dalli spjegat kif jeżistu tipi differenti ta' ksur ta' liġi tax-xogħol, hemm dawk fejn id-deċiżjoni finali tkun tal-qorti. Filwaqt li f'ċerti każi ta' prekarjat jeħtieġ li persuna tmur direttament għand it-tribunal, imbagħad minn hemm ikun deċiż il-pass li jmiss. Dan il-blacklisting jista' jkun minn 6 xhur sa sentejn u ovvjament se jkompli jsaħħaħ ix-xogħol li qegħdin nagħmlu fil-qasam biex neredikaw il-problema tal-prekarjat u anke tal-ksur tal-liġijiet tax-xogħol. Il-Ministru Dalli żiedet li b'din il-miżura u oħrajn li ttieħdu fil-passat se tkompli tissaħħaħ il-ġlieda kontra l-prekarjat. Għal pajjiżna huma avvanzi kbar, ovvjament aħna ħarisna wkoll lejn pajjiżi oħra x'jagħmlu u rajna ċertu modelli li stajna napplikaw għalina.